Meta l-Partit Nazzjonalista għadda l-liġi tal-IVF b'mod unanimu tkellem ma' kull persuna possibbli biex din issir fl-interess ta' kulħadd. Minn dakinhar sal-lum, il-Partit Nazzjonalista kien u għadu favur il-possibilità li kulħadd għandu jingħata biex ikollu l-uliet mingħajr ma tinqabes il-linja waħda ta' qtil għal ħajja umana. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta l-4 fil-għaxija kien il-missieden ta' Frank Bsajla waqt il-programm Iswed fuq l-abjad fuq Net Television. Hemm linja waħda ċara. Il-linja illi f'dan il-proċess f'din għajnuna f'din il-laċċ illi bniedem ikollu it-tfal għax il-ħajja hija mhux biss istinti imma proċess tan-natura u allura tajba ma tinqabes linja waħda biss. Illi inti toqtol il-ħajja umana. U naħseb fuq hekk hemm konsensus wiesa' u nut li jiġi l-Prim Ministru jgħajjat b'saħħa kbira illi jinħanib għaddej. Adrian Delija qal li dawn it-8 xhur kemm ilu kap tal-Partit Nazzjonalista kienu xhur ta' ħidma li sarfet ftit ġdid biex issa il-magna, il-kumitati u l-ferat tal-partit qed jaħdmu b'ritmu tajjeb. Spjega li qed jażel li juża anqas ħin fl-uffiċċju u aktar ħin fost in-nies biex ikun jista' jisma' r-realtajiet tagħhom u jifhem kif tfadal eluf li huma prattikament fil-faqar. Bl-istess mod, għal-festa ta' jum il-ħaddiem, il-Partit Nazzjonalista għażel li jorganizza attività li fija jifhem il-problemi li wieħed jiltaqa' magħhom. Adrian Delija sostna li wasal iż-żmien fejn iż-żewġ partiti ma jibqgħux jippjanaw għal 4 jew 5 snin biss għax ma jistgħux jibqgħu jaħsbu biss għall-elezzjoni li tkun ġejja. Minflok irid isir pjan aktar fit-tul. Minflok mornem barra biex nuru jew nipprovaw nuru xi show of force, irridu nifhmu eżatt il-problema. U allura stedinna esperti, stedinna unions, stedinna nies minn kull qasam tal-ħajja biex flimkien nibdew nistudjaw u ninżlu iktar fil-profond tal-problema. Irridu nieħdu l-okkażjoni meta qegħdin fl-oppożizzjoni. Irridu naraw fejn irridu nieħdu l-Malta tagħna. Fit-trasport, fl-enerġija, fl-edukazzjoni, fis-servizzi finanzjarji, f'dak kollu illi rridu lil uliedna jaħdmu 30 sena oħra. U nibdew nippjanaw għalih. X'sa nagħmluhom lit-tfal tagħna? Il-kap tal-Partit Nazzjonalista nnota kif il-Partit Laburista għamel konferenza ġenerali bit-tema Malta għada, iżda tkellem biss fuq dak li sar sissa. Minnaħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista irid jixpruna l-tfal u l-żgħażagħ tagħna ħalli jibdew joħolqu l-futur tagħhom u tal-pajjiż. Mistoqsi dwar il-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija qal li hu jemmen fil-prinċipju li m'hemm ħadd akbar mill-partit. U għalkemm dejjem kien hemm idejat differenti, fl-aħħar mill-aħħar il-partit għandu joħroġ b'messaġġ wieħed. Minnaħa l-oħra, kull persuna għandha tagħmel l-għażliet tagħha biex tiddeċiedi jekk tridx taħdem għall-interessi tal-partit. Qegħdin f'mument illi bnejna, qegħdin f'mument illi ftaħna l-bibien tħadditna minn hawn il-qudiem. Kull min qiegħed fil-partit irid jagħmel id-deċiżjoni tiegħu. Dawk li jridu jaħdmu biex il-partit jimxi l-qoddim u jieħu b'serjetà bl-ikbar serjetà l-isfidi li għandna il-bibien għadhom miftuħin beraħ, dawk li ma jridux jridu jagħmlu l-għażla tagħhom u l-għażla tagħhom għandha tkun ċara. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista nnota kif il-beħ tal-passaporti qed jintuża das li kieku xi fond għall-elezzjoni, l-ewwel għall-karità u issa l-housing soċjali. U għalkemm il-Partit Nazzjonalista jibqa' favur li jgħin lil dawk bil-problemi tal-housing soċjali ma jistax iħalli lill-Gvern imexxi il-finanzi b'dan il-mod ta' bla pjan. Sa dan it-tant mistoqsi dwar il-kritika fil-konfront tiegħu dwar il-kwistjonijiet personali tat-taxxa, Adrian Delija fakkar kif kienu stess li żvela li kellu din il-kwistjoni pendenti li issa ġiet iċċarata għal kollox. Fl-istess waqt u appella biex bħalma wieħed li se jagħmlu stess kull politiku għandu jagħti rendikont fit-tmiem il-karriera politika tiegħu.